fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu ħatkun ma'kom il-koll. B'dan il-kant sabiħ lill-Alla bil-ferħ, ekkejju nidħlu biex nroddu ħaj lill-Alla, kull wieħed u kull waħda minna. Anki intom li qegħdin issegwuna mill-qrib jew mill-bogħod. Illum qegħdin infakru hawnhekk id-donaturi tad-demm. Qegħdin flimkien ma' dawk li huma fid-direzzjoni mod nazzjonali imma wkoll hawn rappreżentanti minn Għawdex. U għalhekk ejjew nagħmlu talba kbira lill-Alla għad-donaturi u għal dawk li jistgħu jkunu, għaliex loti tad-demm huwa lotja tal-ħajja. Ejjew eżistija issa minn dan is-santwarju għażiż inħallu lill-Alla jkellimna. Ħuti, ejjew nitolbu maħfra mid-dnubiet u n-nuqqasijiet tagħna. Int salvazzjoni għal min jittama fik mulej ħniena. Inti it-tama għal min imut fidejk, Kristu ħniena. Int lena tal-qaddisin kollha mulej ħniena. Ħajħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Glorja l-Alla fl-għoli tas-smewiet, paċi fl-art il-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġie. Inroddulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla u Sultan tas-sema, Alla missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf ta' Alla bin il-missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ilqa' talb tagħna. Int li qiegħed fuq l-lemin tal-missier ħenna għalina. Għax int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek loli Ġesu Kristu ma l-Ispirtu Santu fil-glorja tal-missier Alla. Amen. Nitolbu u Alla qawwa ta' min jittama fik. Iqaf magħna aħna li qed insejħulek. Aħna bnedmin dajfa mingħajrek ma nistgħu nagħmlu xejn. Għatina l-għajnuna tal-grazzja tiegħek biex inħarsu l-kmandamenti, biex noġbuk fir-rieda u l-emil. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Siġra kbira inkabbara. Qari mill-ktieb tal-profeta Eżekjel. Dan jgħid Sidi l-Mulej, jinnaqta mill-quċċata taċ-ċedru l-għoli minn tar fil-frijej l-għolja, rimja żgħira, u nxettila fuq il-muntanja għolja u kbira. Fuq il-muntanja l-għolja ta' Iżrael inxettila. U hi toħroġ il-frijej u tagħmel il-frott. U ssir siġra sabiħa ta' ċedru. U taħta jistken kull tajr tal-ġwienaħ, jistkennu għaddel tal-frijej tagħha. U jarfu s-siġar kollha tar-raba li jien il-Mulej, li siġra għolja inċekkina u siġra żgħira inkabbara. Innixxef is-siġra l-ħadra u n-nixfa bil-wera inħaddara. Jien il-Mulej tkellimt u li jett namlu. Il-kelma tal-Mulej. Assal minn wieġbu flimkien, tajjeb li nfaħru il-Mulej. Tajjeb li nfaħru il-Mulej. Tajjeb li nfaħru il-Mulej. Li nannu lill-ismek inti l-oli. Inxandru fil-ħodu it-tieba tiegħek u bil-lejl il-fedeltà tiegħek. Ngħidu tajjeb li nfaħru il-Mulej. Il-bniedem ġust bħal palma jħaddar, bħal ċedru tal-Libanu jikber. Imħawlin f'dar il-Mulej,
iħadru fil-btieħi tat-tempju ta' Alla tagħna. Ngħidu tajjeb li nfaħru l-mulej. Sa fix juħithom il-frott jagħmlu, kollhom ħajja u ħdura, biex ixandru li ġust u l-mulej, blata tiegħi u ebda erq ma jinsab fih. Ngħidu tajjeb li nfaħru l-mulej. Qari mit-tieni jittra ta' San Pawlu Apostlu lil Korintin. Ħuti, aħna dejjem qalbna qawwija u nafu li sakemm indumu mlibsa b'dan il-ġisem nibqgħu il-bogħod mill-mulej għax aħna ngħixu bil-fidi u mhux bil-viżjoni. Aħna qalbna qawwija u persważi li aħjar noħorġu minn dan il-ġisem u mmorru noqogħdu għand il-mulej. Għalhekk, fuq kollox aħna nfittxu li noġbu lilu, sew jekk nibqgħu hawn, sew jekk noħorġu minn dan il-ġisem. Jeħtieġ li l-kol kemm aħna nidhru quddiem it-Tribunal ta' Kristu, ħalli kulħadd jieħu skont it-tajjeb jew il-ħażin li jkun għamel meta kien għadu ħaj fil-ġisem. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħajr lil Alla. Qumu bil-wieqfa. Alleluja, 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 alleluja. Iż-żerrija hi l-kelma ta' Alla, min jiżraħħa hu Kristu, min isib lilu jgħix għal dejjem. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Vanġelu skont San Mark. F'dak iż-żmien Ġesu qal lill-kottra tan-nies: is-saltna ta' Alla hi bħal meta raġel ikun xeħet żerrija fl-art. Rieqet jew imqajjem bil-lejl jew binar. Iż-żerrija ħadd tinbet u tikber bla ma jaf kif. L-art minna nfissa trott l-ewwel il-barma imbagħad iżbula, imbagħad il-qamħ mimli fi żbula. U meta jsir il-frott, malajr il-bidwi imitt idu għal minġel għax ikun wasal żmien il-ħsad. U qal: ma xiex sejrin inqabluha s-saltna ta' Alla, jew bliema parabboli nistgħu nfissruha? Isa żerrija żgħira tal-mustarda din meta tinżara fil-ħamrija hi liċken fost iż-żrieraħ kollha fuq l-art, imma wara li tinżara tikber u ssir l-ikbar waħda fost il-ħxejjex u toħroġ frijej wisejn hekk li l-għasafar tal-ajru ikunu jistgħu jistkennu għad-del tagħha. B'ħafna parabboli bħal dawn kien ixandrilhom il-kelma kif kienu jistgħu jifhmuha huma, u mingħajr xi parabbola ma kienx ikellimhom, imma lid-dixxipli meta kien ikun qiegħed magħhom waħdu kien ifissrilhom kollox. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Hekk dejjem tinduna kemm Alla jridilna il-ġejt. Kemm Alla jaf jagħtina kelma
il-kull wieħed u waħda minna ikunu x'ikunu ċ-ċirkustanzi ta' ħajjitna, jekk hawn żgħażagħ, jekk hawn anzjani, jekk hawn saċerdot, jekk koppji miż-żewġa, jekk hawn min qiegħed f'salb it-toroq ta' ħajtu, jekk hawn min qed jikkumbatti għal saħħtu, jekk hawn min ġie biex jgħid grazzi lill-Madonna ta' Pinu, tinsab fil-bogħod jew fil-qrib dil-kelma għalik. Illum Ġesu qed ikellimna permezz tal-Vanġelu ta' San Mark b'żewġ parabboli. U dejjem San Mark qed jgħidilna minu Ġesu għalik. Imma ħanamlu issa d-domanda bil-maqlub. Int fejn hu postok? Fejn sejra ħajtek? Jiġifieri, għalfejn qed tgħix? Dil-ħajja li prezzjuża għax trid tos kull minuta tagħha, kull taħbita ta' qalb, kull deċiżjoni, kull intelligenza, kull djufija, kull limiti li minna jgħaddi l-bniedem. Ġesu qed jagħmel din il-kelma biex ifissrilna kif qalbna tkun daħlet fis-saltna. Jiġifieri kif jien bil-mod il-mod fi żmien ninbidel fil-ħajja talla, fl-imħabba, dik l-imħabba li ma tmut qatt. U biex ikellimna jgħidilna 3 parabboli biex ifissrilna is-saltna jieħu il-figura tal-bidwi, l-agrikultura. U jgħid li dan jaqbad iż-żerrija u jitfa' fl-art. Ixerrida fl-art. U nafu minn Vanġelu ieħor San Mattew kif kien jaqbad mill-ixkora mill-ħorġa u jitfa' bl-abbondanza. Mhuwiex ħieħ Alla magħna biex jagħtina l-ħajja, jitfa' bl-abbondanza. Hawnhekk jgħidilna li binar jew bil-lejl dik iż-żerrija taqa' fil-ħamrija, tnibbet u tibda tikber. Impressjonanti. Jiġifieri ma ħadd minna li huwa destinat biex ikun abbandonat, traskurat, jew xi ħadd li huwa esklus mis-saltna, anke jekk inti stess tħossok dajjef jew limitat. Impressjonanti li hawnhekk il-Vanġelu jgħid li minn taħt fid-dlam f'dik il-ħamrija l-meravilja xi ħaġa li qed tmut kważi titħassar imbagħad tnibbet u tikber u tagħti l-frott. Interessanti kemm Alla jieħu paċenzja bina u xi kultant aħna ngħidulu u kemm se ndum nieħu paċenzja bik, meta se tismani, meta se taqlali, meta se tagħtini u għax qiegħed hekk u għax f'din is-sitwazzjoni u kif ma nistax nifhmek u kif għaddej minn dik ċirkustanza. U dak ikun il-proċess tal-paċenzja ta' Alla li trid tiltaqa' mal-paċenzja tiegħi għax jien nitlifa malajr għal dak il-proċess meta kollox jidher fid-dlam taħt l-art jitħassar imut imma inibbet anke meta l-bniedem jorqod. Jiġifieri meta l-bniedem imut jieħu l-ħajja. Impressjonanti. Di żerrija mhix żerrija li tispiċċa għax hija żerrija ta' Alla. U Allu mħabba u l-imħabba ma tmutx u l-bniedem li jieħu minn din l-imħabba ma ħajmut qatt. It-tieni waħda interessanti. Niftakar meta kont l-art imqazza u ġejna biex nidħlu fid-dar tal-Lażru, Marta u Marija, ġie tifel żgħir biex jaqla xi ħaġa tal-flus minn dawn il-Palestinjani qed ibih borża xkejkna biż-żerrija tas-senab. Hekk dik li tħaddet minnha l-Vanġelu tal-lum veru daqs ras tal-abra. Imma meta dik tpoġġija taħt il-ħamrija tikber u ssir siġra kbira. U qed jgħidilna Ġesu hemmhekk il-frijej jilqgħu l-għasafar, jilqgħu x'inhi di-żerrija ċkejkna. Hija s-saltna ta' Alla li tikber fina. Impressjonanti. Tikber. Dil-Knisja illi llum narawha tiżvojta jew fl-ITU jew qiegħda tmut jew fl-agonija jgħidula kif trid, m'għandix tallarmana. Għaliex aħna mhux organizzazzjoni ta' bnedmin.
Aħna familja ta' Alla. U Ġesu stess qalilhom lin-nies tibżgħux, merħla ċkejkna, għax minn dak iċkejken kapaċi Alla tagħna jkabbar, minn dak li kważi ma jidirx taħt il-lenti tal-għajn, Alla kapaċi jagħmel meravilja, u b'dik il-meravilja hemmhekk fejn intaqta' qalbek u tgħid imma jiex nista' nagħmel għal uliedi, għal żewġi, għal marti, jien armel jew armla, jien saċerdot. Hekk id-djufija u dik iċ-ċkunija mhix ħajri ċkunija li bi Alla jaħdem. Hekk jaħdem Alla. Ftit qiegħ, ftit frott tal-għeneb imbit u jsir l-ikbar don tal-Ewkaristija. Hekk Alla jaħdem. Jara l-indiema tiegħi, iċ-ċokon tiegħi u l-qawwa tal-maħfra. Ejjew naħdmu sa ma jasal il-minġel. Smajtuha hawnhekk, jiġifieri qed jgħid li meta tikber u tagħti l-frott imbagħad hemm żmien meta ma jibqax żmien. U din interessanti. Titgħażżienx, tkunx ħażien. Anzi, il-biċċa tal-minġel turi kemm jien għandi bżonn nagħmel evaluation. Fejn sejra ħajti? Kif qed nagħmel id-deċiżjonijiet tiegħi? X'qed inġor mill-passat? X'qed jagħmilni inċert jew nibża mill-futur? U dak kollu jiddependi la mill-bieraħ u maqqas minn għada, imma fejn jiena issa hawnhekk. F'dal-mument, f'riġlejn il-Madonna li trid tagħtina l-ħajja. Ikonna s-saltna f'qalbna, illum qegħdin ngħidu grazzi lil Alla għad-don tal-ħajja, id-dem li hemm ġewwa fina, id-dem li għamilna komuni. Ara x'inklużjoni, fejn m'hemmx separazzjoni, fejn m'hemmx preferenzi. Hekk id-dem li fix-xahar ta' Ġunju ddedikat tradizzjonalment lill-qalb ta' Ġesu, hekk niftakru f'dik il-qalb li nfetħet għalina, tant lill poeta nazzjonali jgħid dawk il-kelmiet sbieħ li aħna nkantawhom, l-aħħar qatra ta' demmek tajtilna. L-aħħar qatra Ġesu ta' demmek tajtilna, meta b'daqqa tal-anza nifduk, intallimtna tan-niket ilena, intallimtna fil-hemm imberkuk. Propju id-donaturi flimkien mal-għaqda nazzjonali tad-donaturi tad-dem, trasfużjoni tad-dem, jiġu hawnhekk fil-jum iddedikat lil dan il-ġest hekk nobbli, u llum fl-aħħar tal-qudiesa barra li se nkomplu nitolbu ħajstudnuna biex nidħlu fl-iktar parti prezzjuża, qrib il-kappella. Hemmhekk fejn il-Madonna sejħet għal ħajja, sempliċi Karmela Grima, hekk biex twassal messaġġ lid-dinja ta' dak li jidher qabar li suppost huwa motti, imma f'riġlejn il-Madonna huwa miftuħ, it-tama, 3 Ave Marijiet ħadu nur ta' kemm il-ġisem tiegħi dan fil-qabar. U wara sejtuna qalb. Din maħduma b'ħafna imħabba mill-Aġenzija Support. Hekk magħmula handcraft minn nies speċjali li qed jaħdmu flimkien ma' din l-għaqda tad-donaturi, hekk biex flimkien magħkom li intom sensibbli nagħmlu iktar sensibbli lilkom li qed issegwuna permezz tat-televiżjoni, permezz tal-mezzi soċjali, tas-santwarju, tad-djoċesi. Għaliex min jagħti d-dem miraklu hux hekk. Min jagħti d-dem jagħti l-ħajja. Fil-jum dinji tad-donaturi tad-dem ejjew nitħeġġu l-koll kemm aħna biex min jista' jagħmel dan l-att kbir ta' ġenerożità, għax li tagħti mid-dem tiegħek qed tiffaċilita l-kura u l-għajnuna għal proxmu tiegħek, u fl-istess ħin qed turi li dak li rċivejt minn il-ħallieq, minn ant il-ħallieq, int kapaċi taqsmu, tagħtih
b'rispett lejn il-proxmu mingħajr ma tagħmel ħsara lilek innifsek. Dawn hu l-appell tagħna minn dan is-santwarju għażiż. Fisem dawk li 24 siegħa kuljum huma impenjati biex joħolqu iktar din il-kuxjenza, biex jimmotivawna f'okkażjonijiet ta' ċelebrazzjonijiet individwali, birthday, okkażjoni ta' anniversarju, okkażjonijiet li jkollna l-festi patronali tagħna, okkażjonijiet ta' gruppi waqdiet fl-iskejjel, fl-università, gruppi fuq ix-xogħol. Ejjew nagħmlu dawn il-ġesti sbieħ, kun ikkoperaw minn minna ngħidha nnifsi. Xi darba ma ġiex bżonn id-demm. Iva, min jagħti id-demm jagħti l-ħajja. U l-Madonna tapinu minn dan is-santwarju. Dbirek l-isforzi, l-impenn, il-ħidma biex toħolqu din il-kuxjenza dejjem iżjed. U l-kull wieħed u waħda minna l-aktar minn għadu jtella u niżel biex jiddeċiedi u jekk jista' jagħmel dan il-ġest iwettqu illum qabel għada. Għax min jagħti id-demm, min jagħti id-demm jagħti l-ħajja. Jiena nemmen f'Alla wieħed, il-Missier li jista' kollox. Ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher dak li ma jidirx. F'Mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla. Imnissel mill-Missier qabel u f'kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-Missier li bih sar kollox. Niżel mis-smawiet għalina l-bnedmin għal-fidwa tagħna. Ħal ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni sar bniedem. Salbuh għalina bata taħt Ponzju Pilatu, mietu difnuh. Fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kotba mqazza. Tela s-sema qiegħed fuq l-lemin tal-Missier u għandu jerġa' jiġi fil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u l-mejtin. Is-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. L-Ispirtu Santu mulej li jagħti ħajja, li ġej mill-Missier u mill-Liben, li jum meqjum u mweġġaħ flimkien mal-Missier u mal-Liben. U tkellem b'fomm il-profeti, Knisja waħda, qaddisa, kattolika, apostolika. Nistqar ma' mudija waħda għall-maħfra ta' dnubiet. Nistenna qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Nresqu issa lil-mulej it-talb u l-intenzjonijiet kollha tagħna. Għamel mulej li l-Knisja mqawwija mill-Ispirtu tiegħek tkompli twassal il-kelma tal-ħajja lil bnedmin kollha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej, għamel lis-setanin tal-art jagħtu widen għal kelmtek u jaħdmu ħalli tieqaf kull gwerra u hekk issaltan il-paċi fid-dinja kollha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għalina l-koll hawn miġbura sabiex narfu nibnu ħajjitna fuq il-kelma tiegħek għaliex hija d-dawl, ħajja u verità. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej, għati s-saħħa u kuraġġ lid-donaturi tad-demm biex jibqgħu jagħtu d-demm regolari sabiex ikunu ta' għajnuna lil tant pazjenti li jeħtieġu d-demm. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għad-donaturi li għaddew għal ħajja l-oħra u li llum qed igawdu l-premju ta' kemm salvaw ħajjiet bid-donazzjonijiet tad-demm li taw tul ħajjithom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. F'jum il-Missier ejjew niftakru fil-missirijiet kollha ħajjin u mejtin. Ippermettu li talba wkoll għas-saċerdoti. Aħna ngħidulhom il-Faders, l-aktar dawk li jwettqu l-ministeru tant prezzjuż f'dan is-santwarju. Il-morda, dawk li qalulna nitolbu għalihom. Irresqu t-talb tagħna mlidejn Marija u bil-qalb ngħidula Qaddisa Marija Omm Alla.
Dan nitolbulek bi Kristu Sidna. Amen. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom joġob l-Alla Missier illi jista' kollox. U Alla dawn id-doni li qed nofrulek għamilhom ikellu sagrament bihom tgħixna u ġġeddidna fir-ruħ u l-ġisem. Għamel nitolbuk li ruħna u ġisimna ikunu dejjem mejjun bihom bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom, nerfo lubna l-fuq, suħajl il-mulej Alla tagħna. Sewa u xieraq mulej tajjeb u taġġita s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bibnek il-Għażiż Ġesu Kristu, il-verb tiegħek li bih għamilt kollox u li jintbattulna Salvaturu feddej. Aħna nafu li għall-glorja tiegħek intwieżen lilna għax aħna bnedmin dgħajfa. Tipprovdilna wkoll għajnuna mill-istess natura dgħajfa tagħna. Bekk inti tader, inti tħenn għal min jintilef u mnejn ikun ġarrab it-telfien twassallu s-salvazzjoni bi Kristu Sidna. Għalhekk mal-anġlu u l-qaddisin infaħruk u bil-qalb intennulek. Qaddis. Osanna floli tasmewin. Qaddis tassew int mulej intlajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk daw l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu meta kien ser jingħata minn rajħibati ħal-ħobs radd il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħ l-kalċi reġa' radd il-ħajr tal-disċipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu il-koll. Għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxeret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan
b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Kull darba li niklu dal-ħobs nixorbu dal-kalċi inħabru l-mewt tiegħek mulej sama. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokontana qed nitolbu lill Spiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Mulej, ftakar fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha wettaqa' fl-imħabba mal-Papa Franġisku l-isqof tagħna Anton il-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek l-eżistana mejtin. Illum nitolbu għad-donaturi, l-organizzaturi tal-Għaqda Nazzjonali, trasfużjoni, donaturi tad-dem li m'għadhomx magħna. Nitolbu wkoll għas-saċerdoti mejtin u l-missirijiet tagħna li għaddew għal ħajja oħra. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek, ħenna għalina il-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostli, San Ġorġ Preka u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberja tiegħek sa mill-bidu tad-din jagħmel illi magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox. Flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġih kull glorja għal dejjem ta' dejjem. Namlu l-qalb intennu t-talba tas-salvazzjoni tagħna missierna li inti fis-smawiet. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba l-ħnina tiegħek paċi, paċi fi żmienna. Inkunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu let lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom isliem tiegħi, tħarix lejn dnubietna, ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għat jaslim waqda li trid fint li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom, għatu il-paċi lil xulxin. Ngħidu flimkien ħaruf tal-Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħaruf tal-Alla. Danu il-ħaruf tal-Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk mistiedna għal dilikla tal-ħaruf. Tqarbina tax-xewqa. Ġesu tiegħi, jiena nemmen fik li tassew tinsab fis-Santissimu Sagrament tal-Altar. Inħobbok fuq kollox u nixtieqek fir-ruħ tiegħi. La darba issa ma nistax nilqek f'qalbi sagramentalment, ejja l-inqas spiritwalment. Jiena nagħnqek daqs li kieku ġejt ġewwa fija. La tħalliqat li jiena ninfiret minnek, grazzi Sinjur Alla u aħfir li Sinjur Alla. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu kif kemm il-bidu issa u dejjem u
u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Nixtieq nafżakom hekk li kif diġà smajtu anke fl-omilija bħallum 8 ijiem inkunu qegħdin niċċelebraw 22 ta' Ġunju il-festa għażiża ta' meta il-Madonna ta' Pinu kelmet lil Karmela Grima minn dan il-kwadru. Walhekk inħeġġiġkom biex nieħdu sehem partikolarment qudiesa u tqarbina u t-talba tar-Rużarju. Dawk il-familji li ma rċivewx il-programm jistgħu jieħduh minn fuq il-mejda ħdejn il-bieb tas-santwarju. Is-sibt għalhekk filgħodu kun hawn il-pontifikal solenni mill-Isqof ta' Għawdex fid-9 li jittemm ukoll bis-supplika tal-Madonna ta' Pinu. Imbagħad fil-għaxija ma jkunx hawn qudiesa tas-6:30 imma tkun hawn qudiesa fis-6 u fis-7:30 ikun pontifikal immexxi mill-Arċisqof ta' Malta. Għandkom il-programm u segwuh. Qed nagħmlu appell ukoll għal xi volontira biex nhar it-tlieta jiġu jgħinuna nagħmlu l-aħħar ħasil u tindif tas-santwarju. Dan sejrin nagħmluh nhar it-tlieta fis-7 ta' filgħaxija. Dawk ukoll li għandhom il-weraq tal-Bella Donna inħeġġuhom biex iġibuhulna ħalli nkunu nistgħu naħdmu bih għall-arranġament tal-fjuri biex is-santwarju jiżżejjen bl-isbaħ fjuri għal din il-festa hekk għażiża. Nitolbukom li min għandu dan il-weraq ikun jista' jġibu sa nhar l-erba' f'nofsinhar. L-aħħar appell imma l-aktar importanti għada inħeġġukom biex tmorru u tagħtu id-demm fil-berġa tax-Xewkija mit-8 ta' filgħodu sas-sija ta' wara nofsinhar. Qed nagħmel dan l-appell partikolarment mhux għal dawk li huma diġà donaturi imma għal nies li għadhom qatt ma taw f'ħajjithom. Ipprova minn teħa tħoss xejn tingiża rqieqa imma tkun qed issalva ħajja ta' bniedem. Ejjew inkomplu nkunu ġenerużi ma' xulxin u nuru l-imħabba tagħna propju f'dan l-att hekk nobbli tad-donazzjoni tad-demm. Grazzi. Nitolbu bis-sagramenti maqaddes tiegħek mulej aħna taqarbilna biex dan ikun sinjal tal-għaqda tagħna miegħek u bejnietna bi Kristus Sidna. Issa se nitolbu l-barka ta' Alla fuq kull wieħed u waħda minnkom, imbagħad waqt li jsir il-kant nistedinkom dawk it-tlet Ave Marijiet li soltu ngħidu u nibqgħu hawnhekk hekk nidħlu ngħiduhom illum flimkien ma' dawk li huma l-organizzaturi, il-promoturi, id-donaturi u kull wieħed u waħda minnkom. U imbagħad intom u sejrin lura tieħdu dik it-tifkira ta' dik il-qalb illi għandha tfakkarkom f'dan il-ġest sabiħ. Kemm għalikom u kemm biex tfakru u tħeġġu lill-oħrajn. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Inbirku lil-mulej, inroddu ħajr lil Alla. Jeplola l-desom
il-mantijek fuqna dejjem dejjem żomm. Bqgħu deħli. Bqgħu deħlin jekk jogħġobkom. Om tagħna Marija, nixtiequ inwaslulek it-talb tagħna, ir-ringrazzjament, ir-radd il-ħajr tagħna. Ekku f'riġlejk impoġġu l-impenn li nixtiequ nieħdu aħna f'ħidma l-kawża mill-iktar għażiża u qaddisa. Se nsellmulek Om tagħna Marija bit-tlet Ave Marijiet. Hawn diversi nies u diversi familji llejla li għandhom bżonn talba speċjali, intenzjoni speċjali, grazzja speċjali. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birkint fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Waqt li nixtħu ħarsitna fuqek, dawar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina u ngħidulek Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żo. Morru fil-paċi ta' Kristu.